L-odwa tajba nilqawkom magħna. L-aqwa u l-ikbar branding illi se jkollha Malta bħala destinazzjoni fix-xhur illi ġejjin dik li Malta hi pajjiż li huwa safe. Wasalna għal dan il-pass importanti li minn nhar il-ġimgħa nibdew nistartjaw il-magni tagħna għat-turiżmu intern grazzi għal poplu illi mexa din il-mixja flimkien, ta' poplu li għamel sagrifiċċji flimkien, imma wkoll ta' viżjoni tal-awtoritajiet tas-saħħa illi ħadmu b'tant imħabba, b'tant dedikazzjoni biex aħna wasalna f'dan il-punt li kważi l-ebda pajjiż ieħor ma kien f'din is-sitwazzjoni li kellna popolazzjoni safe u li kellna ftit imwiet. U nemmen illi dan il-punt illi se jkun qiegħed jagħmel id-differenza meta aħna naslu għal passi li jmiss fix-xhur illi ġejjin. Qed nitkellmu fuq Malta li hija safe, Malta li hija sikura, Malta illi meta nhar il-ġimgħa il-familji tagħna Maltin u Għawċin se jkollhom l-opportunità li jerġgħu lura għar-rutina li kienu mdorrin fihom, li mmorru nieħdu kafè, li mmorru niklu f'restorant lokali, li mmorru fil-bajjiet tagħna, dawn il-postijiet se jkunu safe aktar minn qatt qabel, aktar minn meta aħna bdiet is-sitwazzjoni tal-COVID ftit tax-xhur ilu. Tkellimna fuq protokolli ċari. Wasalna għal dan il-moment għaliex ħdimna id fit mal-awtoritajiet tas-saħħa minn hawnhekk insellem is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, Prof. Charmin Gawċi li t-tim tagħha, li-Deputat Prim Ministru, il-Prim Ministru Roberta Bella li kellu il-viżjoni li konna involuti kontinwament f'dawn it-taħdidiet biex aħna nistgħu nħabbru il-protokolli illi propju minn nhar il-ġimgħa se jidħlu fis-seħħ. It-tim illi qed taraw hawnhekk huwa parti ċkejkna minn katina ta' ħaddiema illi għalili li twal ġimgħat sħaħ ħadmu fis-silenzju. Ħadmu id-fit mal-awtoritajiet tas-saħħa biex aħna nkunu nistgħu noffru lilkom Maltin u Għawċin sitwazzjoni li komdi aħna nersqu qudiemkom ngħidulkom biċċna minn quddiem li minn nhar il-ġimgħa tistgħu intom tmorru lura għal dik il-ħajja li konna imdorrin fihom. Jekk se mmorru nieklu f'restorant minn nhar il-ġimgħa se jkun hemm protokolli ċari illi jagħmluna aktar komdi, moħħna aktar mistrieħ, li se mmorru f'post li huwa ċertifikat li għandu l-ogħla u l-aqwa standards. Anke jekk se nieklu, mmorru nieħdu kafè, se jkollna ċans f'din il-konferenza ta' dalgħodu nidħlu aktar fid-dettall ta' x'inhuma dawn il-protokolli. Jekk inti se tmur f'wieħed minn dawn il-postijiet, x'inhuma l-affarijiet illi inti trid tfittex. Anka l-bajjiet tagħna, il-bajjiet tagħna li fil-ġimgħat li għaddew ma nagħlqux għall-pubbliku Malti u Għawċi. Imma minn nhar il-ġimgħa se jkun hemm mekkaniżmi ċari ta' kif int flimkien mal-familja tiegħek u liedek x'int tmur fuq il-bajjiet se jkun hemm protokolli li wieħed irid josserva. Se jkun hemm reġim aktar b'saħħtu għat-tindif fil-bajjiet u wkoll id-distanzi li wieħed irid josserva b'rispett lejn dak ta' madwaru, lejn it-turist Malti, li f'dan l-istadju qed nitkellmu aħna fuq turiżmu intern. Is-sena li għaddiet kellna mal-155,000 Malti u Għawċi li għażel li jsifer barra minn xtutna. Għad li l-ajruport tagħna huwa magħluq se jkollkom l-opportunità aħna lkoll kemm aħna li nieħdu dik il-pawża qasira ta' mistrieħ liema familja. M'għandix bżonn il-mistrieħ wara dan ix-xarejn li kienu ta' sfida għal kull wieħed waħda minna. Se jkollna l-opportunità illi t-turiżmu intern aħna ngawduh u ngawduh mod tajjeb li nesploraw irħula differenti f'Malta u Għawdex li mmorru fil-Gżira Għawċija għall-btala tagħna. U se jkollna serħan il-moħħ illi l-postijiet li se nkunu qegħdin inżuru huma tal-aqwa u l-ogħla standards. Millum l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu se tkun qed tiftaħ il-helpline tagħha li kienet preżenti matul dawn ix-xarejn għal sitwazzjoni differenti. Millum l-istabbilimenti tal-ikel, lukandi u wkoll establishments oħra li huma liċenzjati se jkollhom l-opportunità li jċemplulna u jekk huma lesti biex nhar il-ġimgħa jiftħu, aħna se mmorru nagħmlu l-ispezzjonijiet tagħna neċessarji u dawk illi jkunu qegħdin
mal-ogħla standards li aħna ħejjejna flimkien mal-awtoritajiet tas-saħħa se jkollhom iċ-ċans illi aħna nagħmlu l-ispezzjoni tagħna u nagħtuhom dak iċ-ċertifikat li se jkun qiegħed imwaħħal fl-entratura ta' dak il-kumpless partikolari. Aħna qed naraw li l-Compliance Safety Protocol ikun qiegħed preżenti f'dawk il-postijiet illi verament ikunu qed josservaw dawn il-protokolli. Se nkunu ċari. Se jkollna mekkaniżmi li huma ta' safety għal pubbliku Malti wawċi u mhux se nippermettu li xi ħadd jabbuża s-sigurtà tal-familji tagħna. U b'dan il-mod jiena nixtieq nikkomunika magħkom illi dan il-protokoll min mhux se jimxi minnu se jkun qed jitlef il-liċenzja tiegħu. U allura il-konsumatur jaf illi min għandu dik l-istiker imwaħla mal-ħanut tiegħu jaf illi dak huwa operatur li qed jidħol fid-dettall ta' dak illi aħna b'tant imħabba, b'tant sagrifiċċju ħdimna f'dawn l-aħħar ġimgħat mal-awtoritajiet tas-saħħa. Il-helpline illi wieħed jista' iċempel fuqha għal dawk l-istabbilimenti illi jinsabu lesti biex aħna niġu nagħmlu l-ispezzjonijiet huwa 2169 2447. Se jkollna iċ-ċans li anke fi preżentazzjoni li se ssir minn hawn ftit tal-ħin ieħor mill-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu jew ħambu tiġiġ nidħlu fid-dettall issa biex insegwu dawn il-protokolli ċari. L-ispezzjonijiet li se nkunu qed isiru se jsiru simultanjament f'ħinijiet differenti kemm mill-Enforcement Unit tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu kif ukoll mill-awtoritajiet tas-saħħa. Se nkunu ċerti wkoll illi ma jkunx hemm spezzjonijiet fil-vojt illi aħna għandna mekkaniżmu ċar illi se jkun qed jitmexxa mis-Central Coordination Unit fih dan l-uffiċċju tal-Prim Ministru li aħna real time inkunu nafu fejn pereżempju l-ispetturi tal-awtoritajiet tas-saħħa marru filgħodu u allura l-ispetturi, l-enforcement officers tal-MTA mhux se jkunu qed jerġgħu imorru f'dak il-post li filgħodu saret l-ispezzjoni. Dan kollu qed nagħmluh konfidenza, b'ċertezza, illi l-pass li jmiss ta' nhar il-ġimgħa se jkun wieħed li jagħtina sajf tajjeb, sajf pjaċevoli imma wkoll sajf li huwa safe. Nixtieq nistieden issa lill-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Johan Buttigieg għall-intervent tiegħu u jagħtina spjega aktar dettaljata tal-protokolli għall-establishments differenti. Grazzi Ministru, Segretarju Permanenti, Sur Mizzi, Chairman tal-Awtorità tat-Turiżmu, Dr. Gulija. Ħankunu qed induru dal-għodu il-protokolli li ġew imsejsa flimkien ma' Dipartiment tal-Saħħa Pubblika biex inkunu qed nagħtu spjegazzjoni fid-dettall ta' dawn il-protokolli. Ta' min insemmi l-ewwel ħaġa li dawn il-protokolli ġew infassla fuq 3 kunċetti importanti. L-ewwel kunċett huwa tas social distancing, it-tieni kunċett huwa li konna iġiene u prattiċità iġiene ħafna ogħla minn dak li konna nafu bihom qabel u allura b'daw it-tnejn inkunu qegħdin nimminimizzaw kemm jista' jkun ir-riski lejn l-operat. Dawna il-prattiċi ġew imsejsa fuq dak li huwa meqjus bħala l-aqwa prattiċi fl-isfera internazzjonali kif ukoll ġew ippruvati mill-awtoritajiet tas-saħħa tagħna. Il-protokoll huwa msejjes fuq formularju li fih wieħed qed jagħmel self-declaration li dawn il-formulari jridu jintlew kuljum mill-uffiċjal responsabbli minn dak il-ħanut partikolari. Fejn hemmhekk ukun qed jagħmel kważi dikjarazzjoni li hu iċċekkja kull oġġett li għandu f'dan il-protokolli. Hemm affarijiet li huma addizzjonali, imma huma affarijiet importanti li f'dan l-istadju irridu naraw li prattikament l-istabbilment qiegħed fl-aqwa u fl-iktar post safe li jista' jagħti biex inkunu qed inserħu ras kulħadd isma' jiena hemmhekk nista' ntik l-aqwa servizz bl-inqas rata possibbli ta' trasmissjoni li jista' qatt ikun hawn. L-enforcement kif qalet tajjeb il-Ministru se jkun fih dan l-Enforcement Unit tal-Malta Tourism Authority kif ukoll tal-Public Health Authority.
Dan qed isir anka bħala parti mill-National Transmission Strategy li għandu il-Gvern. Il-protokolli ġew maqsuma pratikament f'erba' partijiet. Dawk li huma tal-hotels, li huwa l-iktar wieħed komprensiv, dak li huwa tal-restaurants, snack bars u barijiet li ovvjament huma jusin bħala catering establishments, dawk li għandhom servizz ta' barra li huwa lidos u swimming pools, u mbagħad dak fejn imur il-pubbliku il-beach u l-beach establishments. Dawn huma t-tip ta' formularju li wieħed irid jimla fejn ħankunu qegħdin ninduruhom fid-dettall biex pratikament l-istabbilment u l-persuna li qed timla dan il-formularju kuljum fil-bidu tal-ġurnata ikun ċert li jekk isir spezzjoni mill-Awtorità tal-Turiżmu jew inkella mill-Uffiċjali tas-Saħħa Pubblika ikun ċert li hu qiegħed compliant ma' dawk l-affarijiet li ż-żewġ dipartimenti ħajkunu qegħdin jiċċekkjaw. Fl-aħħar mill-aħħar il-prinċipji huma li kulħadd għandu dritt li jaħdem ġo post sikur, li l-importanza tas-saħħa hija l-ewwel u qabel kollox, li nidentifikaw li huma r-riski li nistgħu innaqsu u kif ġiġa għadna li nżommu l-iktar livell ta' iġenja nadifa. Dan kollu qed isir nerġgħu ngħidu biex innaqsu it-trasmissjoni ta' dan il-virus. U fl-istess ħin inkunu ċerti li wieħed jista' jaġixxi b'mod sikur. Għal dawk l-istabbilimenti li mhumiex imqabdin l-ilma tal-Gvern, allura l-ilma tal-Gvern huwa dejjem għaddej, imma huma mqabdin ma' tankijiet jew jieħdu s-supply tagħhom minn fuq tankijiet tal-ilma, u li dan il-premises ilu ma jħaddem is-sistema tal-ilma tiegħu għal iktar minn xahar, dawn l-istabbilimenti bil-fors iridu iġibu ċertifikazzjoni minħabba l-Leġjonella. Dawna l-istabbilimenti kull wieħed irid jagħmel dikjarazzjoni jekk hu għandux bżonn jew le li jagħmel dan iċ-ċertifikat. Il-staff huwa importanti li jkollu dawna it-tip ta' protokolli. Żgur li ħafna min-nies ġaraw dawna il-visors li għandhom bżonn ikollhom, jista' jkollhom ukoll disposable mask, ingwanti, protective apron u full gown sleeve ġismu. Dawn mhumiex biex jintlibsu f'każ ta' kuljum, imma f'każ li jinqala inċident, daw l-affarijiet kollha jridu jkunu available biex il-ħanut ikun jista' jittekkidja dak il-każ partikolari. F'dan il-każ li qed insemmu hawnhekk dawna huma iktar relatati għal dak li għandu x'jaqsam ma' lukandi. Il-lukanda importanti wkoll li jkollha available in-numru tat-telefons tal-Public Health Authorities, tal-Medical Center u l-importanti wkoll in-numru 111 biex f'każ ta' emerġenza ikunu jistgħu jagħmlu l-arranġamenti possibbli. Il-metodu ta' ħlas qegħdin nirrekomandaw kemm jista' jkun li jsir contactless payments. Illum ħafna mill-banek jipprovdu dan is-servizz, ħafna mill-ħwienet għandhom dan is-servizz u allura maħniex qed naraw problema f'dak li għandu x'jaqsam. Kemm jista' jkun il-transazzjoni ta' cash għandha tiġi mnaqsa kemm jista' jkun. Id-dining areas. Mela, fejn kull min għandu post li jista' jservi l-ikel barra għandu juża dan il-post. Min għandu post li għandu barra u ġewwa ma jistax juża ġewwa, jista' juża biss barra. U ma dawk il-postijiet li m'għandhomx fejn jagħtu servizz barra
jistgħu jutilizzaw ġewwa. Ir-regoli ta' ġewwa u barra huma differenti u ħankun qed nidħol fid-dettall iktar il qudiem. Buffets għall-ebda raġuni ma jistgħu jiġu servuti. La f'hotels, la fil-breakfast, la f'restaurants, la f'Chinese cuisines, buffets huma ipprojbiti. Tipjib ġewwa u barra huwa projbit. Fej qabel stajna inpejpu jekk inti kellek post barra, kellek mejda barra u stajt tpejjeb, illum fejn għandek mejda tal-ikel ma jistax isir tipjib lanqas barra. Tipjib huwa permessibbli biss 10 metri il-bogħod mis-seating area ta' restaurant. Sauces, ketchups, mayonnaise, żejt, ħall u affarijiet. Is-soltu mdorrijin li naraw il-friexken fuq il-mejda dawna pratikament qed jispiċċaw u għażmin li ġej ħajintuża biss dak li huma disposable condiments. Ġifieri tiftaħ il-pakkett ta' kwalunkwe ditta u hemmhekk ikollok il-ketchup, mayonnaise, bżarru melħ u affarijiet. Min ma jistax jipprovdi dawn il-sachets, allura jista' juża skutella żgħira u hemmhekk jitfa' dak li għandu bżonn jipprovdi lill-klijent tiegħu biex wara li jkun tlesta jista' prattikament jaħsilha u titnaddaf mal-kumplament fid-dishwasher. Lid-dishwasher minimum temperature tagħha tkun ta' 65 grad Celsius. Il-klijenti huma u għandhom ikunu imġela li qabel ma jitlu u joħorġu mid-dining area għandhom jużaw apposta gels biex jiddiżinfettaw idejhom. U kemm jista' jkun qegħdin nirrekomandaw li il-ftuħ tal-ikel għandu jitwessa kemm jista' jkun. Imma fl-ebda ħin m'għandu jaqbes il-11 ta' bellej. Rigward cutlery. Il-cutlery jista' jintuża cutlery normali, m'hemm l-ebda raġuni għalfejn ma tintużax cutlery normali. Idealment jili il-cutlery flimkien man-napkin, flimkien mal-kondimenti jitpoġġew ġo pakketti apposta li jkunu disposable biex persuna fetaħ il-pakkett, uża il-cutlery li kellu bżonn, uża il-kondimenti li kien hemm bżonn u mbagħad wara intrema kollox kif suppost. Kull min għandu self-service dispensers dawka ma jistawx jintużaw u għandhom pratikament ikunu mottija kemm ġewwa kif ukoll barra. L-unika eċċezzjoni li ngħatat kienet għal self-dispensers tas-sigaretti fejn għandu jkun hemm self-dispenser tas-sigaretti jew ATM għandu jkun hemm ġels apposta biex wieħed jissanitizza idejh kemm qabel kif ukoll wara li jkun uża il-magna tal-self-dispenser. F'każ ta' fejn għandu jsir tindif, it-tindif għandu jsir mhux biss fuq il-mejda, imma għandu ukoll isir fuq is-siġġijiet u l-madwar. M'għandu jitħalla ħadd jitpoġġa fuq mejda li pratikament għada kemm ġiet użata u li għada ma tnatfitx sew. Hija r-responsabilità tal-manager tal-post li jara li pratikament ma jkollux queues jistennew, illum faċilment kważi kulħadd għandu l-mobile, mela jekk inti għandek queue, hu n-numru tat-telefon tan-nies li jridu jindew miegħek, x'ħin pratikament ikun wasal il-ħin tagħhom iċċemplilhom biex huma jaslu u jisservew direttament fuq il-mejda. Ta' min insemmu wkoll
li ħadd ma jista' joqgħod ma' bars jew inkella jieħu drink ma' bar. Il-menus u l-wine lists irridu jiġu meqluba għal single use. Jekk huwiex format diġitali u allura hemmhekk għandek l-iskrin ġo restaurant li qed juri x'wieħed jista' jiekol, jew inkella li jingħataw tablets u mbagħad jintmesħu bid-diżinfettant, jew inkella jintużawx karta li mbagħad wara dik il-karta tista' forsi anke fuq wara tagħha ikollok fejn jipinġu tfal jew xi ħaġa, hemmhekk dawk iridu prattikament jintremew wara li jintużaw mill-istess mejda. L-ammont ta' persuni li jista' jkun hemm fuq mejda basta ikunu tal-istess household, ġifieri jgħixu fl-istess dar, huwa ta' 6 min-nies. Jista' jkollok grupp ta' ħbieb ta' 6 min-nies li jmorru fuq mejda partikolari. Kull mejda irid ikollha distanza minn siġġu għal siġġu, ġifieri mid-dar ta' siġġu għal dar ta' siġġu jekk qiegħda barra ta' metru, jekk qiegħda ġewwa indoor huwa ta' 10 metri. Minn mejda għal mejda l-ispazju jrid ikun ta' 10 mejda indoor, l-ispazju jrid ikun ta' 3 metri outdoor. Indoor u ta' 3 metri outdoor. Infakru li dawn qed isiru biex nivitaw kemm jista' jkun li dawn qed isiru biex nivitaw kemm jista' jkun huma tixrid ta' mart. Miżuri temporanji huma sakemm jgħaddi da miżuri temporanji sakemm jgħaddi da għal min ħajkun qed joffri għaliex ma jistax joffri għal min ħajkun qed joffri servizz barra għaliex ma jistax joffri. Allura servizz barra il-ristorant irid jiġi imkejjel, il-ristorant irid ma jistax ikun iktar minn persuna, ma jistax ikun hemm kull 4 metri kwadri minn persuna ta' dak il-post. Ġifieri importanti li barra id-distanza ta' bejn l-imwejjed u bejn is-siġġijiet hemm ukoll li ma jistax ikollok iktar minn klijent kull 4 metri kwadri ta' ġewwa ġol-ħanut. Il-pool areas. Il-pool areas l-istess ħaġa. Irridu jingħataw diżinfettant qabel jitlu fil-pool area. Kemm jista' jkun u dina tapplika wkoll anka fejn għandek restaurants, hotels, eċetera, eċetera, daw il-hand dryers li s-soltu immorru nużaw attwalment meta nkunu qegħdin naħslu jdejna ġo l-public, ġo toilet, dawn iridu jinbidlu għal disposable paper towels. Għaliex hemmhekk inkunu qegħdin innaqsu l-aeration ta' kwalunkwe mikrobi li jista' jkun hemm. Il-capacity tal-pool qed jitniżel għal 50% ta' dak li hu liċenzjat taħt il-Public Health Regulations li jistgħu jutilizzaw. L-istaff għandu dejjem juża il-visors u kif jitlaq irid jiddiżinfetta is-sunbed, is-siġġijiet u l-umbrella li jkunu ntużaw. Hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq units issa, mela kull familja hija unit. Jew inkella l-iktar ammont jekk mhumiex tal-istess familja l-iktar ammont ta' nies li jistgħu jkunu flimkien huma ta' 6 min-nies. Bejn unit u unit irrid ikun hemm distanza ta' 2 metri. Importanti li din id-distanza tinżamm f'kwalunkwe ħin. U meta jkun qed isir kiri tal-deck chairs m'għandux ikun hemm iżjed minn persuna waħda fuq kull deck chair. Il-water attractions mhux se jitħallew li jiġu operati għaliex prattikament huwa impossibbli li tagħmel disinfectation tagħhom.
Il-beaches ħajkun qed isir cleaning kuljum. Barra minn hekk qegħdin nitolbu lill-operaturi tal-beaches biex ma jarmawx qabel ma jsir id-deep clean kuljum tal-beach. Wara ikunu jistgħu jarmaw u jagħmlu id-deck chairs kif hemm fil-protokoll imniżżel bl-ispazju ta' 10 metri kull unit li jkollhom. Inħeġġu lin-nies biex pratikament jibbukjaw id-deck chairs tagħhom biex anka għal finijiet ta' min qiegħed jopera ikun jista' jagħmel l-arranġamenti tiegħu aħjar biex fl-istess ħin u jimmassimizza l-ammont ta' spazju li għandu u ta' min insemmu li l-ammont ta' spazji li hemm bħala concessions mhuwiex qed jinbidel. Ġifieri l-ispazju għall pubbliku ġenerali mhux se jinbidel. U fl-istess ħin ikun qiegħed iżomm mar-regoli li għandna imħejjija. Il-bins ħajkunu qegħdin jitnatfu kull darbtejn kuljum u il-public toilets ħajkunu qegħdin jitnatfu kull siegħa. Mhux se jitħallew li jinġu installati portable toilets u showers f'dan l-istadju fuq il-public beaches tagħna. L-iktar ammont ta' nies li jista' jkun hemm ġo changing room jew ġo public toilet huwa il-massimu ta' 6. Għandu jkun hemm ukoll installation boards fejn tingħata informazzjoni li qegħdin nagħtu hawnhekk u li ovvjament ħajkun hemm iktar spjegazzjoni fl-infographics li qegħdin jiġu mħejja u li ħajġu ippubblikati tul din il-ġimgħa. L-Awtorità tat-Turiżmu ħarġet sejħa għal supervisors u dawna ħajkunu qegħdin jgħinu u jedukaw lin-nies kif għandhom joqogħdu fuq il-beach. Nixtieq li jkun hemm kooperazzjoni ma' dawna is-supervisors għaliex fl-aħħar mill-aħħar dawna n-nies qegħdin hemm biex jedukaw. Ma nixtiequx naslu fil-punt li joqogħdu jinżlu l-enforcement officers biex jimmultaw in-nies għaliex ma jkunux qed jimxu mad-direttivi li ħarġet il-Superintendent tas-Saħħa Pubblika. Din is-sena se jkun hemm ukoll il-first aiders u life saver posts biex jagħtu kwalunkwe assistenza li jkun hemm bżonn għan-nies li qegħdin fuq il-beaches. L-istaff irid jilbes il-visor u kemm jista' jkun inżommu id-distanza ta' 10 metri anka fil-baħar. Kwalunkwe refuse container se jkun qiegħed jiġi imbattal kull siegħa mill-istess nies li ħankunu qegħdin noperaw il-public toilets, it-tindif tal-public toilets. Barra li għandu jkun hemm is-sapun, se jkun hemm ukoll disinfectant dispensers fil-public toilets u fl-areas li għandu jkun hemm f'ġismu biex kemm jista' jkun innaqsu kwalunkwe forma ta' trasmissjoni ta' dina il-COVID. Ħanduru ftit domandi li rċevejna tul din l-aħħar ġimgħa u li huma l-iktar domandi li saqsew. Indoor catering jista' jsir indoor catering jekk persuna m'għandux il-possibilità li joffri outdoor catering. Xi tfisser l-isticker li l-Awtorità tat-Turiżmu se tkun qed twaħħal fuq il-bib ta' barra li hu qed tirreferi bħala COVID compliant sticker. Di pratikament huwa ċertifikat fejn qegħdin nagħtu lil kull operatur li u laħaq mal-protokolli li hemm bżonn biex inkunu qed nagħtu l-ogħla livell ta' assigurazzjoni fis-servizz u fl-iġene.
ma jfissirx li min ingħata l-sticker ġaba darba u allura moħħu mistrieħ u m'għandux għalfejn jibqa' jżomm ma' dawn ir-regoli. Ħajjibqgħu jsiru spezzjonijiet, l-ispezzjonijiet ħajjibqgħu jsiru randomly at any time biex nassiguraw li dawna il-protocols qegħdin jiġu segwiti. Min ma jkunx qed isegwi il-protocols dawna l-stickers se jitneħħew u ħankunu ċerti li f'każ li jkun hemm breach ta' iktar minn darbtejn hemmhekk imbagħad naslu f'punt li anke nirtiraw il-liċenzja u jiġi siġillat il-post. X'inhi d-definizzjoni ta' outdoor? Mela outdoor hija prattikament kwalunkwe post li huwa barra l-bib ta' barra. L-importanti li jekk għandek enclosure il-tlet ħitan li dawru dak l-enclosure ġeneralment ikun bil-ħġieġ ikun imneħħi biex tgħaddi l-arja u jitħalla biss is-saqaf bħala shading device għal min qiegħed jiekol taħt dika l-area. Jistgħu jkunu wkoll gallarijiet miftuħa, jistgħu jkunu wkoll btieħ interni li m'għandhomx saqaf fuqhom u jistgħu wkoll ikunu bjut li prattikament wieħed jista' jservi l-ikel hemmhekk. Għandha tingħata preferenza għaliex huwa ħafna iktar sikur li tiekol barra milli tiekol ġewwa. Fil-fatt, waħda mir-regoli li qed nagħmlu hija li min għandu air conditioning u min ikun qiegħed iservi ikel ġewwa irrid jassigura li t-tindif tal-air condition isir mill-inqas darba fil-ġimgħa. Il-każini ħajjiftħu, iva, il-każini ħajjiftħu u se jkollhom l-istess regoli li qed jiġu applikati lir-restaurants. Narġa' nsemmi li ħadd ma jista' imur mal-bar biex jisserva minn mal-bar. Għandu jkun hemm servizz ta' waiter service fuq l-imwejjed li jkollu kwalunkwe każin, restaurant, snack bar u x'inhu. Jista' jiġi operat indoor pool? Le, f'dan l-istadju għalissa ma jistax jiġi operat indoor pool. Outdoor pools biss huma permissibbli li operaw. Għandi nuża airflow dryer jew inkella revolving cloth towel ġo toilets? Le, dawn m'għandhomx jintużaw. Għandhom jiġu mibdula kif għadna f'dak li għandu x'jaqsam ma' karta li hija disposable u li għandha tintefa' f'binna apposta li tkun fl-istess toilet. U dak il-bin għandu jitnaddaf at least kull siegħa. Qegħdin nirrekomandaw ukoll li l-bins għandhom ikunu pedal bins li inti tafas b'saqajk biex jinfetaħ il-bin. Jekk jiena nsib il xi ħadd fil-lift għandi nżomm is-social distance, iva, sakemm il-lift ma jkunx kbir ħafna, jekk hemm persuna ġo lift m'għandekx tieħu l-lift. Tistenna sakemm il-lift jiġi u jkun vojt. U mbagħad jintuża dak il-ħin. Meta ħajtlu fis-seħħ dawn il-miżuri se jitlu fis-seħħ nhar il-ġimgħa u minn hemmhekk qegħdin naraw li attwalment iktar il qudiem nibdew nilliftjaw iktar restrizzjonijiet milli qegħdin bħalissa naħdmu fihom. Dan huwa l-isticker li qegħdin taraw li ħajkun qiegħed jiċċertifika il-post kif għadna ġiġa dana qed isir wara li isir self-assessment mingħand l-operatur, l-awtoritajiet tas-saħħa kif ukoll l-awtorità tat-turiżmu se tkun qed tiċċekkja l-post u wara li ikun hemm din iċ-ċertifikazzjoni jingħata dak iċ-ċertifikat li jitwaħħal fuq barra tal-premises.
bħala awtorità tat-turiżmu qegħdin nirrekomandaw biex kemm jista' jkun il-poplu juża dawn il-postijiet tal-ikel u x'ismu. Huwa importanti li jekk xi ħadd jara l-affarijiet li mhux qegħdin sew jagħmel ir-rapporti li għandu jagħmel fuq il-helpline tal-Awtorità tat-Turiżmu. Kull informazzjoni qiegħda fuq is-sit tal-Awtorità tat-Turiżmu www.mta.com.mt. Grazzi. Nirringrazzja lill-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, is-Sur Johan Buttigieg, it-tmexxija kollha tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, chairperson tal-Awtorità Dr. Gavin Gulija u l-kumplament tat-tim fih dan l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, imma fuq kollox is-Segretarju Permanenti Sur Ronald Mizzi, grazzi illi fil-silenzju tagħkom għal dawn il-ġimgħat ħdimtu biex aħna l-koll flimkien bħala poplu stajna naslu għal dan il-moment issa illi jmiss. Semmejna it-tindif. Kenna tul dawn l-aħħar xarejn revoluzzjoni anka fil-mod ta' kif isiru tindif fl-irħula tagħna Maltin u Għawċin. U minn hawnhekk insellem lil ħaddiema li jaqgħu wkoll taħt il-Ministeru għat-Turiżmu, il-ħaddiema li jaħdmu fis-sezzjoni tal-cleansing fih dan il-Ministeru tagħna illi taw messaġġ b'saħħtu illi ridna nagħtu komunitajiet irħula aktar safe u konna safe f'dawn l-aħħar xarejn. U ma dawn l-istess ħaddiema li issa se jkun ix-xogħol tagħhom qiegħed jieħu wkoll żvolta differenti fis-sajf, mhux biss il-ħidma illi se tkun qed tibqa' issir fil-irħula u l-bliet tagħna bid-diżinfettar fit-toroq tagħna, imma wkoll fil-bajjiet kif semma l-Kap Eżekuttiv tal-MTA, il-ħaddiema tagħna fih dan il-cleansing unit issa wkoll se jkollhom il-ħidma tagħhom fuq il-bajjiet li diġà kienet issir fl-snin imoddija imma b'fokus partikolari fuq dawk il-punti li semmejna, il-bins u anka ir-ramel eċċetra u l-bajjiet li jkunu qegħdin issa jidħlu għal skala differenti ta' tindif. Nirringrazzjakom ħafna ta' l-attenzjoni u nħarsu l-qudiem issa għal nhar il-ġimgħa u l-pajjiż li jmiss. Grazzi ħafna. Listen. Claire Caruana, Times of Malta. Bonjour, Claire. Good morning. Hi, can you hear me? Bonjour, Claire. Bonjour. Hi, good morning. So I have two questions. First one, you mentioned hotels. Though it's not clear if they will be reopening come Friday. Is that the case? And the second question is on the compliance certificates. Will these be mandatory? So will the restaurant need to have the compliance certificate before opening? And if not, how will you ensure that restaurants that don't have this certificate will be adhering to the protocols mentioned before? Thank you. Mela, għallaw il-mistoqsija, il-lukandi tagħna fil-verità qatt ma għalqu ma ħarġet l-ebda liġi illi tagħla il-lukandi Maltin u fil-fatt kien hemm lukandi illi baqgħu jaħdmu tul dawn l-aħħar xarejn. Kellna Maltin li xorta baqgħu imorru għal weekend breaks tagħhom, anke hekk forsi mhux fuq l-ammont sħiħ li aħna konna mdorrijin fih fil-kumplament tas-sena. U iva minn nhar il-ġimgħa il-lukandi tagħna jistgħu jiftu fil-fatt diġà għandna lukandi li stajna naraw fis-sijat li għaddew li tarsu lejn nhar il-ġimgħa bħala l-opportunità biex huma jibdew iħarsu lejn it-turiżmu intern. Għattini mistoqsija, kif spjegajna illum fetaħ il-mekkaniżmu illi wieħed jista' jagħmel it-telefonata lejn l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu biex jagħtina sinjal li huwa lest u li aħna nistgħu immorru nagħmlu l-ispezzjonijiet u noħorġu dawn iċ-ċertifikati. Nifhmu wkoll li dan se jkun proċess gradwali wkoll, ġifieri li sa nhar il-ġimgħa se jkun hemm mijiet ta' postijiet, jiena qiegħda imbassar li jkollna mijiet ta' postijiet li se nkunu lħaqna diġà dorna sa nhar il-ġimgħa. Infakkar illi meta konna dejjem minn żmien tal-sfida tal-COVID, l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu permezz tal-ispetturi tagħha kienet qiegħda tagħmel eluf ta' spezzjonijiet prattikament fi spen ta' 24 siegħa, ġifieri attrezzati biex aħna nlaħqu ma' din id-domanda wkoll. Aktar mistoqsijiet Fiorella Paċ minn TVM. Bonġu Fiorella.
Bonġu Ministru, bonġu lil kulħadd. Minħabba li dawn ir-restrizzjonijiet issa se jnaqsu il-patronaġġ tal-klijenti, tikkunsidraw li din is-sena l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu taħfer il-liċenzji waqt li tassiguraw li dawn imbagħad ma jollux il-prezzijiet? Grazzi. Jiena ma nsemmix fuq kelma maħfra. Hija il-kelma li nħobb nuża hija li aħna nibqgħu nkunu solidari. U kif stajtu tinnutaw il-Gvern l-ewwel impenn u l-akbar impenn li kellu f'dawn l-aħħar xarejn kien wieħed mingħajr preċedent. L-ebda pajjiż ieħor ma rnexxielu isalva prattikament il-workforce kollha ta' pajjiż bil-benefiċċji li tajna. Il-COVID supplement li aħna salvajna mal-100,000 impjieg. Fit-turiżmu kellna mal-20,000 persuna illi qed tieħu dan il-COVID supplement. U nixtieq nenfasizza illi din l-għajnuna mhux se tieqaf appena nhar il-ġimgħa aħna se ntaffu minn dawn il-miżuri, l-għajnuna qiegħda hemm biex tibqa' twieżen u aħna nkunu nistgħu insegwu parru passu il-trends kif wieħed ikun sejjer, kif in-negozju ikun qiegħed jimxi u wkoll kif il-pubbliku ġenerali jkun qiegħed jirrispondi. Francesco Catania minn TV. Bonġu Francesco. Bonġu nsellmilkom. Bonġu. Qed tismawni? Iva, tajjeb ħafna. Grazzi. Għat-trasparenza, Ministru, lesta llum tippubblika risk assessments li saru sabiex ittieħdet id-deċiżjoni li jinfetħu dawn l-istabbilimenti li jaqgħu taħt il-kappa tal-Ministeru għat-Turiżmu u domanda oħra, dawk ir-ristoranti li m'għandhomx il-faċilità ta' mwejjed barra dawn huma żvantaġġati. Fil-għaxija tħabbru l-linji gwida u sidin ta' ristoranti jinsabu infużi u ma tihomx xorti li jitħawdu għaliex pereżempju il-Prim Ministru sostna li mejda tista' tkun nofs metru inqas bogħod mhux ser taqa' d-dinja. Ma li ma regoli iridu jimxu lejn li ma liġi iridu jħarsu jekk jagħmlu kif ingħad mill-Prim Ministru Robert Abela jitqiesu bħala compliant. Grazzi ħafna. Mistoqsija tajba ħafna dik li għamilt fil-bidu, m'għandix problema li staqsija wkoll lill-Professur Charmaine Gawci li nagħtik il-kelma illi dak li ħabbarna llum qed inħabbru għaliex kien hemm ftehim. Kien hemm il-komfort, kien hemm illi il-mekkaniżmu tas-sistema tas-saħħa hija komda biex aħna nagħmlu dan il-pass. Nagħtik il-kelma tagħna li żgur kulħadd għandu familja, kulħadd għandu wlied, kulħadd għandu ġenituri li jrid jipproteġi. U allura ġejna quddiem il-poplu Malti u Gawci b'dan is-set ta' protokoll għaliex il-Professur Charmaine Gawci endorsjat dawn il-protokolli. M'għandix dubju li jekk tagħmel din l-istess mistoqsija lil Prof Charmaine Gawci se tagħtik l-istess tweġiba. Dwar it-tieni mistoqsija dwar barra ġewwa u l-fatt li se nkunu qegħdin innaqsu il-capacity. Kollna ċari f'dak illi ħabbarna, jiġifieri. Jekk għandek stabbiliment li għandu ġewwa u barra, se tibda tħaddem biss barra. Jekk inti imma stabbiliment, restaurant, kafeterja li għandek ġewwa biss u m'għandekx outdoor, allura se tħaddem ġewwa imma bid-distanzi li jkunu aktar imbedin. Dan qed nagħmlu aħna b'konformità wkoll ma' dak il-parir li tawna l-awtoritajiet tas-saħħa. Semmejna l-outdoor, il-kumment tal-Prim Ministru f'dak is-sens. Ejja nibagħtu sens fis-soċjetà tagħna li aħna din hemmhekk mhux stat polizjesk li aħna rridu nitfgħu in-nies il-ħabs, le xejn minn dan. Poplu li għamel sagrifiċċju f'dawn l-aħħar xarejn u l-poplu issa li se jibda jerġa' lura bil-mod il-mod għar-rutina tal-ħajja tiegħu. Allura aħna dak li nagħmlu irridu nagħmluh b'rispett lejn ir-residenti, b'rispett lejn min jagħti jiekol fl-istess restaurant. U allura dak li qed nagħmlu ftit modifiċi wkoll. Ta' tpejjeb minn nhar il-ġimgħa mhux se jkun possibbli. Jekk trid tpejjeb trid tmur 10 metri il-bogħod mill-eqreb mejda. Aktar mistoqsijiet, Jean-Paul Azzopar de la Vimolta. Bonġu. Good morning, Minister. Bonjour. Good morning, everyone else. My question is a follow-up to what was asked previously, especially with regards to the distance between people eating, especially indoors. The new rule states that people must be 2 meters away from each other. How is that possible, especially for people eating on the same table? And my second question is with regards to whether there, beyond closures and the revoking of licenses, are there any fines going to be implemented? Thanks. Grazzi ħafna se jkun qed iwieġeb il-mistoqsija tiegħek il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu.
kull persuna li qiegħed fuq il-mejda, l-istess mejda, ġifieri huwa jew l-istess household, jew inkella jifforma minn dak il-parti ta' 6, dak jista' jkun viċin kemm irid. Ovvjament, iktar ma jkun f'distanza iktar aħjar. L-importanti, il-distanza għandha tinżamm minn dik il-familja, minn dik il-unit għal unit oħra. U allura mhuwiex kif qed tispjega inti 3 metri minn persuna għal persuna oħra fuq l-istess mejda, imma minn persuna għal persuna oħra fuq mejda differenti. It-3 metri japplikaw f'dik id-distanza minn mejda għal mejda differenti, mhux għall istess mejda. Karl Azzopardi, Malta Independent. Bonġu, Karl. Bonġu. Mela, il-bieraħ di Malta Independent saqsit lill-Prim Ministru Robert Abela jekk jaħsibx li hemm biżżejjed membri mill-Awtorità tat-Turiżmu biex jaraw li r-regoli tas-social distancing u dal-protokoll jiġu imħarsa minn kull restorant. U qal li mhijiex kwistjoni ta' infurzar iżda ta' edukazzjoni fejn kulħadd għandu biżżejjed responsabilità biex isegwi r-regolamenti. Inti x'inhi l-opinjoni tiegħek dwar dan u ma taħsibx li hemm min li jista' jabbuża? Mistoqsija tajba ħafna. Jiena nħobb inkun pożittiva. Pożittiva kif konna f'dawn l-aħħar xarejn li kien hemm inqalilna ma kif tistgħu taraw illi Malta u Għawdex kollha se tagħmlu spezzjonijiet biex taraw illi takeaways biss illi jkun hemm. Fil-verità attrezzati biżżejjed l-Enforcement Unit fih dan l-MTA biex tkun tista' tagħmel dawn l-ispezzjonijiet kif fil-fatt u kien hemm istanzi fejn persuna inġibditilha l-attenzjoni anka the man in the street li forsi ma kienx jaf li jrid joqgħod spazjat aktar minn suppost u kien hemm il-miżuri li ttieħdu. Minn dik il-mistoqsija jiena konfidenti anka b'dak li sar propju il-ħidma li saret f'dawn l-aħħar ġimgħat biex anka issa għall-fażi li jmiss aħna nkunu nistgħu naraw li kulħadd qed josserva dawn ir-regoli. Aktar mistoqsijiet Massimo Costa, Malta Today. Bonġu, Massimo. Bonġu, Ministru. Bonġu. Sobux mistoqsijiet jekk jogħġbok. Waħda minnhom xtaqt ir-reazzjoni tiegħek għal dak li qal il-bieraħ il-President tal-MHRA, Tony Zara. Fej bażikament wissa li jekk l-ajruport ma jiġax jinfetaħ u jibda jiġu turisti minn barra, fejn tilfu ħafna xogħlijiet fis-settur għax l-operaturi mhux se jkun jistgħu iżommu l-ħaddiema tagħhom jekk fis-sajf ma jkollniex turisti. Ir-reazzjoni tiegħek għal dan. U t-tieni domanda xtaqt nallaċċa ftit ma li saqsiet Claire rigward dan is-certificate of compliance. Mingħajru ir-ristoranti jistgħu jinfetħu jew ma jistgħux joperaw. Thank you. Mela, ħanibda l-ewwel mistoqsija. Jiena nikkota lis-Sur Tony Zara li kien miegħi propju f'din l-istess kamra fejn qed nagħmlu l-konferenza stampa li nhar il-ġimgħa qal ukoll li huwa bniedem pożittiv illi jirrikonoxxi li kien hemm 150,000 Malti illi s-soltu jissiefer imma li l-ġimgħa d-dieħla mhux se jkun jista' jagħmel dan għaliex l-ajruport għadu magħluq. U allura f'dak is-sens is-Sur Tony Zara u nikkwotah jgħid speċifikament fejn qal li huwa jħares mod pożittiv se jkollna sajf, se jkun sajf differenti. Jiena naqbel mas-Sur Tony Zara fejn qed jgħid li jekk ma jinfetaħx l-ajruport se jintilfu l-impjiegi u se jkollna konsegwenzi fl-ekonomija. Ovvjament wieħed irid jieħu kollox fil-kuntest tiegħu. Jekk sa sena oħra l-ajruport ħajkun magħluq, allura verament pajjiżna se jkun fi problemi. Però nħarridu nħarsu lejn il-mekkaniżmi li Malta anka fuq livell Ewropew aħna qegħdin preżenti fid-diskussjonijiet fil-viżjoni tagħna li l-ajruport internazzjonali ta' Malta żgur irid jiftaħ. Mhux qed ngħidu li se jiftaħ għada, imma meta jiftaħ aħna rridu naraw il-niftħu b'mod safe. Fuq livell Ewropew din id-diskussjoni għaddejja sal-ġimgħa li għaddiet stess fejn qed jitfasslu protokolli ċara ta' kif pereżempju meta persuna qed tivvjaġġa fl-istess pajjiż, meta inti ħatirkeb karozza tal-linja, jekk ħatirkeb ferrovija, jekk sa tmur l-ajruport, jekk inti tlajt fuq titira x'inhuma l-proċessi ta' tindif fil-protokolli li wieħed irid josserva. Dawn il-protokolli li qed insemmu llum huma l-bażi, it-turiżmu intern. Meta aħna naslu situazzjoni li rridu niftħu l-ajruport, rridu naraw li jkollna wkoll is-serħan il-moħħ mhux biss għat-turist li se jivvjaġġa imma fuq kollox primarjament il-poplu Malti li jrid jibqa' iħossu sejf u li nibqgħu nimxu din il-mixja bl-aktar san qudiemna. Il-mistoqsija tiegħek fuq il-certification kif semmejna aktar qabel illum ftaħna il-linji tagħna biex dawk ir-ristoranti li huma compliant ma ninsewx illi kellna faxxa kbira
faxxa kbira tar-restaurants u l-kafeterjas tagħna illi l-isfida tal-COVID daħlula bħala opportunità. U fi żmien ta' dawn l-aħħar xarejn kienu diġà għaddejjin bl-operat tagħhom, jiġifieri biex kienu għaddejjin bl-operat tagħhom, kellhom protokolli ċari ta' kif iridu jaħdmu. Allura ħafna minn nies fl-industrija diġà huma ggarjati u diġà huma compliant f'dak is-sens. U allura llum ftaħna l-linji uffiċjali tagħna biex huma jistgħu jagħmlu t-telefonata tagħhom jgħiduna aħna we are already compliant, immorru permezz tal-ispetturi tal-MTA fuq il-post u noħorġu dawn iċ-ċertifikati. Dan huwa proċess li qed nara li fi żmien 15 ikun qiegħed komplut, ovvjament qed nistenna li fl-ewwel ftit jiem millum sa nhar il-ħamis se jkollna l-akbar influss ta' talbiet biex aħna ninżlu fuq il-post. Aktar mistoqsijiet Simon Natchev minn wan. Bonġu Simon. Bonġu Ministru. Nifhem anke minn dak li tqalillu li l-barijiet li operaw bħala bar ħajbqgħu magħluqa fil-waqt li postijiet oħra li għandhom hybrid ta' bar u erja tal-ikel erja tal-bar tibqa' magħluqa. Dawn l-ispazji jekk inqabdu joperaw ħajbqgħu jiġu multati 3,000 euro li kienu qegħdin jiġu multati sa issa. U forsi mistoqsija oħra ta' malaj. Il-negozji li se jiftħu issa minn nhar il-ġimgħa u li anke jibdew jieħdu ċertifikazzjoni minn naħa tal-MTA se jibqgħu jibbenefikaw mill-għajnuniet li kien qed jagħtu l-offerti fl-aħħar ġimgħat? Grazzi. Mela, nista' nwieġbek l-aħħar mistoqsija l-ewwel. Mela, kif diġà semmejt, il-Prim Ministru Roberta Bella fil-ġimgħat li għaddew kien ċar ħafna aħna lejn fejn irridu nħarsu. Qed inħarsu lejn is-salvar tal-impjiegi bħala l-prijorità ewlenija. U Malta kienet ingħatat propju ċertifikat b'saħħtu li aħna fit-turiżmu salvajna l-impjiegi u mxejna b'mod tajjeb. Infakarkom anke fil-ċertifikat li tatna il-ġnus maquda permezz tal-Ferra tat-Turiżmu fejn qalet li Malta kellha best practice fil-mod ta' kif ħadmet mill-aspett soċjo-ekonomiku li aħna wiżżilna lil ħaddiema li wkoll aħna konna l-ewwel pajjiż li aħna ħarisna lilin il-workforce tagħna mhux biss aħna irridu nagħtu għajnuna supplementari fl-aħħar tax-xahar biex l-impjieg ma jintilifx, imma ftaħna skema tal-apposta ta' taħriġ Malta li offrit skema ta' 5 miljun euro u kellna aktar minn 5,000 persuna li applikat għal dawn il-korsijiet kollha li se juħduhom b'xejn. F'4 ijiem din l-iskema ingħalqet. Għal-ewwel mistoqsija se jkun qed iwieġeb il-kap eżekuttiv, kelli diġà anke messaġġi fosthom fuq każini tal-banet se jibqgħu magħluqin fil-verità jistgħu jiftħu japplikaw il-protokolli neċessarji marbuta mal dak l-istabbiliment partikolari. Johan Buttigieg jistgħu wkoll jagħti aktar dettalji. Għal-rigward il-kwistjoni ta' bars, dawk li huma liċenzjati bħala bars biss u ma jservux ikel, dawk iridu jibqgħu magħluqin. F'każ li jkun hemm ksur tar-regolamenti, l-applikabilità tal-multi li llum jeżistu taħt il-liġi tal-MTA qed tkun qed tapplika. Mela, għal dawk li jkollhom ksur ta' kondizzjonijiet kif ġiġa semmejna, il-multa minima hija ta' 1,164 euro. F'każ li jkun hemm breaches iżjed, hemmhekk imbagħad l-awtorità ħatkun qed tolli il-livell ta' infurzar tagħha billi toħroġ dak li jgħidulu enforcement order li jista' jwassal għall-eluq tal-istabbiliment. Grazzi ħafna u nħarsu l-qudiem biex issa nidħlu għal fażi li jmiss. Grazzi ħafna tal-li kontu magħna.